Jinsabu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għat-33 edizzjoni tal-Konkors Kanzunetta Indipendenza, konkors ta' livell għoli li jippreżenta t-talent Malti u li fih il-parteċipanti kantaw kanzunetti oriġinali bil-Malti miktuba minn kompożituri u awturi lokali. Dan il-konkors organizzat minn Net Media se jsir nhar is-Sibt 13 ta' Settembru f'Dar il-Mediterrana l-Konferenzi il-Belt Valletta. Eileen Montezin, Christine Haber u Dylan Brignano se jkunu l-preżentaturi tal-Konkors Kanzunetta Indipendenza ta' din is-sena. Net News kellem ma' Dylan Brignano li wkoll wieħed mill-organizzaturi ta' din is-serata illi spjegalna aktar dwar dan il-konkors li għalih il-preparazzjonijiet għaddejjin ġmielhom. Bħalissa l-preparazzjonijiet tal-Konkors Kanzunetta Indipendenza ta' din is-sena mixin ġmielhom, issa wasalna fl-istadji finali kif ngħidu mill-bieraħ morna ġewwa Dar il-Mediterrana l-konferenzi għall-ewwel darba biex nibdew narmaw l-affarijiet mill-lum ġifieri l-10 ta' Settembru nidħlu wkoll mal-kantanti hemmhekk biex nibdew ir-rehearsals finali issa volja l-20 kanzunetta li kien hemm ilhom jippreparaw għalihom dan il-konkors matul dawn l-aħħar xhur ukoll. Kellna stadji differenti matul dan il-konkors fejn morna l-ewwel fażi u mbagħad morna t-tieni fażi u issa nhar is-Sibt li ġej narawhom fil-finali hemmhekk fuq il-palk Majestus ta' Dar il-Mediterrana l-konferenzi. Il-finali ta' din is-sena se twassal 20 kanzunetta kollha oriġinali bil-Malti li se jikkompetu għall-ewwel post kif ukoll għal bosta premjiet oħra u l-avvenimenti x'għandhar ukoll b'mod dirett fuq Net Television. Wieħed għadu jista' jakkwista l-biljetti għal din is-serata.